Permezz ta' stqarrija l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia innota b'dispjaċir li l-membru parlamentari nazzjonalista Fredrik Azzopardi, membru tad-delegazzjoni Maltija li bħalissa tinsab il-Marokk, ħassu ma jaflaħx u qed jingħata l-attenzjoni meħtieġa f'ċentru mediku. Id-deputat Awċi kien fil-Marokk għal laqgħa tal-ħarifa tal-Assembleja Parlamentari tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa. Permezz ta' post fuq Facebook, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrinelija awgura fejqan ta' malajr l-deputat nazzjonalista Fredrik Azzopardi, il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley u kif ukoll il-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar ukoll awguraw fejqan ta' malajr lil Azzopardi. Fos kummentu wkoll minn ħafna illi awguraw is-saħħa lid-deputat Azzopardi. Dan l-istazzjon jingħaqad ma' dawn il-kummenti u nawguraw fejqan ta' malajr lid-deputat Fredrik Azzopardi. Who endured torture, who witnessed